Sibti lejt b'differenza l-grupp ta' żgħażagħ li kull sena jmorru jgħinu fil-missjoni. Dan hekk kif il-grupp Muzungu Mission flimkien mal-hairdresser Clinton Katkuti iddedikaw il-ġurnata kollha għal maratona Cut and Blow Dry. In-nies li marru jaqtaw xarhom fl-istess waqt kienu qegħdin jgħinu wkoll għall-missjoni kif jispjega ma' Net News Clinton Katkuti. Minn dem kienet ħolma tiegħi l-ispeċi ta' nagħmel xi ħaġa ta' karità lil xi għaqda partikolari jew xi organizzazzjoni. U bis-saħħa ta' Amber li ħabiba tiegħi kif ukoll Olwin enuni li inkun naf minn fejn nista' nibda. Allura speċi ta' issa bis-saħħa tal-klijenti tagħna u anke mhux klijenti tagħna li qed jiġu mingħajr ma jagħmlu appuntament qed niġbdu l-flus għall-missjoni ovvjament u għal nies li u tfal li għandhom bżonn. Il-grupp Muzungu Mission huwa grupp magħmul minn numru ta' żgħażagħ li jagħmlu xogħol volontarju f'diversi pajjiżi fil-bżonn fl-Afrika fosthom il-Kenja, it-Tanzanija, ir-Rwanda u l-Indja. F'dan il-grupp hemm fost l-oħrajn il-kap tal-aħbarijiet ta' Net News Fabian Demikoli kif ukoll il-kantanta Amber Bondin illi kelmitna dwar il-ħidma tal-grupp. Aħna bħala Muzungu Mission għandna diversi proġetti u attivitajiet din iseħħu ġewwa l-Afrika. U Clinton kif ukoll aħna bħala Muzungu ġejna b'din l-idea biex nagħmlu din il-hair marathon fejn in-nies jiġu hawnhekk jaqtaw xarhom, jagħmlu xarhom. Ġid tajba għaliex il-31 ta' Marzu insertat festa ma' wkoll għada lejt tal dak li jkun hekk forsi għandu l-ħed tiegħu magħluq imma jista' jiġi hawnhekk jagħmel xaru għal nobli. Aħna għandna diversi proġetti fosthom dak ta' Wema ġewwa l-Kenja fejn qegħdin niġbru l-flus kull min iġi jagħmel xaru biex il-proġetti tagħna jkomplu għaddejn u jkomplu jseħħu. Dawk li marru kellhom l-opportunità li jitkellmu maż-żgħażagħ li jagħmlu xogħol volontarju fil-waqt li ħadu tazza kafè u ma setgħu jixtru wkoll xi figolla għall-lajt.